Qari mill-Evanġelu skont San Mark. F'dak iż-żmien resqu lejn Ġesu xi Seduċej li jgħidu li ma hemmx hawn mill-imwiet u qalulu din il-mistoqsija. Mgħallem, Mosè ħallilna miktub li jekk wieħed imut l ħuh u dan iħalli warah lil martu bla tfal, dak ikollu jiżżewweġ l-armla u biex inissel u li tal-ħuh. Mela jkun hemm 7 taħwa u l-kbir iżżewweġ u miet bla ma ħalla tfal. It-tieni wieħed iżżewweġ l-armla, miet u laqasu ma ħalla wlied. Hekk ukoll it-tielet u ħadd minnhom is-7 ma ħalla wlied. Fl-aħħar mietet il-mara wkoll. Issa fil-qawmin tal-imwiet meta jqumu l-koll. Mart min minnhom tkun għax is-7 jkunu żewġuha. Għalilhom Ġesu, u mhux għalhekk tiżbaljaw intom għax la tafu l-Iskrittura u laqas il-qawwa talla għax il-bniedem meta jqumu mill-imwiet la jiżżewġu u laqas iżewġu ma jkunu bħall-anġli fis-smewwiet. Għal dak imbagħad li wqgħu minn mill-imwiet fil-ktieb ta' Mosè fejn jissemma l-ollieq. Ma qrajtux kif Alla qallu jien Alla ta' Abraham, Alla ta' Iżak u Alla ta' Ġakob. Alla mhux tal-mejtin, iżda tal-ħajjin, sejrin żball għall-aħħar.